Insel milkom ezistel spettatori u xbib tal-komitat tagħna. Għal dejjem grazzi tal-irġajtu naqattu maħna għal dawn il-ħames minuti li ġejjin qabel ħbarijiet ta' 8. U b'kuntentizza llumna ġonejdulkom li forsi fingers crossed il-programm nagħmluh jiena u l-viċi-president tas-saloħra Amber Dominic Bondi. Come they told me param pam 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 para pam pam. Skużawni. Ma kelli ġendum daqsek ta' ma kelli attività. U t-spiegħanna forsi, edlan t-spiegħanna fej kont, u għalix ħaddu ġaketta fuq razu. Għalix ma rridxinu riwċinu diħed għalli ma ntilifkomx. Insomma ġaketta għal-program kollu. Għal-daqsek. Forsi ta' t-dak l-krua ta' mnieħer l-għandek. Ejja, mill-lower. L-ewwel suġġett li se jiddiskuti l-kumitat illum huwa bix-xiera għandu x'jaqsam mal-miliet u ħanitkellmu fuq l-avvent. Ekku, infatti l-avvent huwa l-perjodu ta' preparazzjoni għall-festi sbieħ tal-miliet. Tradizzjonalment l-avvent jiġi erba' tieħdut qabel il-miliet. Jiġifieri din is-sena ħabat nhar ta' Ħadd l-ewwel ta' Diċembru, jiġifieri il-Ħadd li għadda. Tradizzjonalment l-avvent isir sabiex in-nies ikunu jistgħu jsumu u saħansitra wkoll jagħmlu penitenza biex ikunu jistgħu jibdew jippreparaw għat-twelid ta' Ġesù. Murajt dinna nsumu minnhom sal-miliet ikunu diġà xbajna sejrin minn parti għal ieħor. Inta titkellem. Stissi! Kellna tliet programmi f'Diċembru u tnejn minnhom tħaltar ta' x'mort tixxala u tiddeverti. U by the way, proset ilbist kostum sabiħ illum tal-miliet. Għalix? Għax il-bist isek dundjan. Kemm, ok. Oh, mux bera, titħol tal. Xkien ta' battu li noqotek? Daħħal idejk sew naqaf il-ġaketta. Ma jitlulux. Xa ħaġa li intom id-dar ukoll naf li ħafna. Xa ħaġa li naf li intom id-dar ukoll tiddekoraw id-djar tagħkom biha hija l-kuruna tal-avvent. Din il-kuruna fiha erba' xemat tradizzjonalment. Tlieta viola u waħda roza. Din it-tradizzjoni tmur lura għall-1839 fejn bdiet minn ċertu wieħed ikolli naqrah Lutheran Johann Heinrich Wittgenstein. Assis Lutheran? Assis Lutheran? Eh, ġibtu Lutheran. Johann Heinrich. Ġibtu Lutheran. Isma Heinrich jew Heinrich? Għax dik Rich? Wi, Heinrich. Rich. Imma Lutheran mhux iżmu. Assis Lutheran! San Gejtanu kien Lutheran! Lutheran x'inhi mela, sebtu ismu! Le, Assis il-Knisja ta' Luteru! Assis Lutheran bl-isem ta' Johann Heinrich Wittgenstein. Johann Heinrich Wittgenstein. Fejn dan kien responsabbli mill-missjoni li jieħu ħsieb dawn it-tfal ġewwa l-Ġermanja li huma sfortunatament fqar. Issa dan dan kien jiġri lil dan il-patri, ċoj dan il-assis Lutheran kienu dejjem jistaqsu kemm fadar għall-miliet, kemm fadar għall-miliet, kemm fadar għall-miliet. Ħadu lu moħħu. U minn flok ma qollihom ħoloq din is-sistema ta' xemat li bija beda jispjega kemm fadal għall-festa tal-miliet. U naħseb li kienet xi ħaġa vera ħelwa. Want that for Christmas? Patrizja, x'nagħmel? Rispondi, sa ma nistax nirrispondijek. Fajla. Irrispondi ma lajl hija. Nirrispondi għajjien. Hello. Hawnhekk jgħid għax ma jistax irrispondik bħalissa. Li għax għandu jdeħ mimlijin. Aw ħajgħalmet. Hello? Le, ma mort imkien qabel hawnhekk kont jien qed ipprepara. Ma marġ dinner dance is run. L-asta avvenimenti tal-miliet għadhom għabdew. Ma marġ dinner dance. Dejuni kun hemm nies kont ħadd irid jiekol. Le, l-pajġejaw. Ififa, bye, happy Christmas, bye. Najdu flimkien run. Kim saw. Grazzi tal-li kontu magħna nkunu magħkom nhar it-tnejn. Bil-program speċjali, emmunu. Laqna, ciao! Bye! Il-weekend it-tajjeb! Tista' tinżadu ndjan? Jien nisawni jinta mogħu!